Iż-żamma tal-Fosos ila snin tmur għallar, jisu ħatmu responsabli minn din il-pjazza li fuq kollox ija wirt nazjonali. Danu ta' bosta personi li fl t tkellmu ma NetNews, filmati miġbuda minn dan l-istazzjon jikkonfermaw is situazzjoni prekari li ninsabu fiha l-Fosos tal-Florjana fejne manki fanali neqsin u graffiti mal-fosos infusom. Dan l-istazzjon saqsa l-segretarju responsabli mill konsili Lokali elli sin zerafa ċivelli si għamil il-gvern u ddim din s-situazzjoni izda din tefet il-responsabilta fuq ta fuqa, il-Ministru o Bonici Onorevoli, ir-restaur tal-fosos minet ħerġem mill mistoqsija Il-restawr tal-fosos tal-Furjana. Minnet juħsi? il restaur kif taf huwa parti mill-Ministeru tal-Kultura u għal daqstant tant nitolbok il-mistoqsija li għandek l-Ministru responsabli. U meta pressajni għalt-weġiba għalt in-nabis li għet l laħjar li jista. Minnet juħsi joħsibu effettivament għax għandek il-fosos li għagħu għura għet n-għaret. Pħal responsabilta ma għax taħt il-responsabilta diretta tal-Kunsilli lokali għal daqstant heritage li semmejt inti taħt il-Ministeru li indikajt l jiena. Ma, ġifiri, il-gvern xun jgħamil biex juħsibu il kunsilli Lokali, il-responsabilta taħħum li jfaj il-leħen taħħum, il-leħen ta' residenti u koll u fl-imkien ma' l-Ministeru u l-Ministru konċernat jgħamlu Għame Hames nini l-Minority Leader fil-Floriana, James Aronellu, kien ressaq mozzjoni biex il-fosos ikun protett kif nuxira, għax prezentament kif in is-sitwazzjoni ma' hemmħat responsabli minn din il-Pjazza Nazzjonali. F'kumenti li kien għadda u stqar il kunsill Lokali mandu lebda ġurisdizzjoni fuq il-fosos u għalek. Lan tal-mozzjoni kien biex l-autoritajiet f'dan il każ il-Ministeru tal-Kultura jaħtar entita biex kun responsabli i minn din il-pjazza. Ellu li rimarka li dan id-dewmin biex tinħata l-entita responsabli, s situazzjoni tal-fosos dit deterjora fejn tenna li f'Ottubru tas-sena 2020 kien ġibet l-attenzjoni li minn din il-pjazza kienu t żewġ zewġ fanali ornamentali u li l-autoritajiet għadhom sal ma jafux fejnom.